Ftit jiem biss bot mill-festa ta' San Publiu l-Furjaniżi għamu għall-aħbar kera li l-ark tal-festa inqeret għal kollox wara li nħakem minn nirien kbar kmieni s-sibt filgħodu. Il-każ seħħ ħabta ta' sija u nofs ta' bil-lejl bejn il-ġimgħa u s-sibt fi triq San Tomas fil-Florjana propju ma' ġenb il-Knisja ta' San Publiu. Xi residenti li kienu xira ta' dak li seħħ spjegaw lil Net News kif kienu ereqdin meta fil-daqqa u l-ħin semgħu ħsejjes qawwija u xammew riħa ta' njam jaqbad. Meta tawlu barra raw l-ark jaqbad u ħarġu jiġru biex jippruvaw jitfu n-nirien. Mark Ċantar, inkarigat mill-Ferar Marta barra esprima d-diqal din it-telfa għall-komunità Furjaniża. Ovvjament kulħadd qam id-dispjaċut, kulħadd qam bdiqa kbira dal-għodu. Aħna konna hawnhekk ftit wara traċedja, għax għalini hija traċedja u telfa kbira. Il-fjammi erdu wkoll 4 karozzi ta' volontiri li kienu jinsabu parkjati viċin l-ark fit-triq. Fu l-post marru minnu fih ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li kontrollaw il-fjammi, madanakollu sfortunatament l-ark inqeret għal kollox. Ħadd ma weġġa f'dan l-inċident. L-istorja tal-ark hi waħda interessanti u għandha valur kbir għal Furjaniżi hekk kif din is-sena kien se jagħlaq 120 sena minn mindu ntuża l-ewwel darba. Fil-fatt l-ark tlesta fl-1899, iżda fl-1939 meta kien qed jinħaraq l-injam kollu li jinstab biex jintuża fil-Victory Kitchen, dan l-ark kien ġie moħbi wara ħajt fil-Knisja u kien biss ftit ta' snin ilu li reġa' instab. L-ark reġa' beda jintuża 20 sen ilu fl-1999, eluq il-100 sena ta' meta ntuża l-ewwel darba. L-Arċiprit tal-Parroċċja San Publiu Dun Carlo Cini kellu messaġġ ta' għaqda u kuraġġ għal parruċjani, speċjalment fid-dawl tal-fatt li l-ewwel indikazzjonijiet huma li n-nar ma jidhirx li hu wieħed aċċidentali. Wara dan id-dispjaċir kollu, tajb li nħarsu l-qoddim u nagħmlu kuraġġ ħalli bekk il-ħolma tagħna li terġa' ssir tkun realtà u hekk anke ġifieri anke blajnuna ta' kulħadd nistgħu nerġgħu nibnu dak li ħallewna mis-serijietna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara nofsinhar żar il-post fejn tkellem mal-Arċiprit, il-parruċjani u l-volontiri u d-dilettanti li kienu qed jarmaw għall-festa tal-ġimgħa d-dieħla u kundanna dak li jidher li attakk kodard li qeret patrimonju mhux biss Furjaniż iżda wkoll nazzjonali. Hija sfortuna li jiġru dawn l-atti f'pajjiżna f'epoka li suppost qed nitalmu biex nozzu dak li għandna u nkabruh u ninvestu fih u minflok pratikament isa xena ta' gwerra jew xena letteralment ta' niket, ma tantx għandi kliem. Wara l-inċident l-Arċisqof ta' Malta Monsignur Charles Scicluna għamel żjara fil-Furjana fejn għamel donazzjoni u appella biex dawk li jistgħu jikkontribwixxu biex jerġa' jinbena dan l-ark jagħmlu dan.